L-iskema ta' ħolqien uffiċċju għawdex u dik ta' rilokazzjoni tan-negozju għawdex huma żewġ skemi mill-Gvern li mistennija jinċentivaw aktar negozji operaw minn għawdex biex fl-istess ħin jinħolqu impjiegi ta' kwalità. Il-ħolqien uffiċċju għawdex bħaddiema għawdxin ibbażati fil-gżira tat-tliet hija miżura tal-budget tal din is-sena u se tinkoraġġixxi iżjed xogħol għall-għawdxin f'għawdex. Kull kumpanija tista' tibbenefika minn sa massimu ta' 35,000 euro fis-sena minn din l-iskema, fejn tingħata rifużjoni parzjali tas-salarju sa massimu ta' 8,700 euro għal kull impjegat fuq medda ta' 3 snin skont il-paga tal-impjegat. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri spjega li l-iskema l-oħra, dik ta' rilokazzjoni tan-negozju f'Għawdex, se tħeġġeġ mhux biss ħolqien ta' impjiegi iżda aktar tkattir ta' investiment f'Għawdex. Qal li dan mistenni jolqot kemm kumpaniji Maltin kif ukoll kumpaniji internazzjonali. L-iskema toffri għajnuna finanzjarja skont in-numru ta' impjegati proposti għall-ispejjeż ta' rilokazzjoni illi iżda ma taqbiss 3,750 euro. It-tieni pakkett finanzjarju se jagħti appoġġ finanzjarju ta' 1,000 euro għal kull impjegat fil-pjan ta' rilokazzjoni tan-negozju sa massimu 40,000 euro. Nemmen li b'dawn iż-żewġ miżuri ser noħolqu wkoll numru ta' impjiegi ġodda ġewwa l-Gżira u ċija ser ukoll ninċentivaw però il-kumpaniji biex jagħmlu dak il-pass ekstra u jibdew jiftħu anzi l-operat tagħhom jew komplut jew parti mill-operat tagħhom minn ġewwa l-Gżira u ċija. Il-Ministru Clint Camilleri temm jgħid li l-impjegati rreġistrati biex iwasslu għal għotja finanzjarja jridu jkunu offruti kuntratt ta' minimu ta' 3 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.